Glorja l-Alla, fl-oli ta' smewiet, u paċi fl-art il-nedmin ta' rieda tajba. Min minna l-lejla li ma jħossux mimli bil-ferħ. Kull meta jasal il-miliet, jien inħossni ferħan. Mux biss għax ikolli rigali u naqla l-vaganzi, ma niftakar li Ġesu sar kejken tarbija. Illum imma nħossni ferħan għax din is-sena immisli li Benjamin nagħmel pritka tal-miliet. Ħbieb, kemmu l-lejl tas-sew speċjali u sabiħ, lejl li ma jħallinix fi sħana u l-kumdità tad-djarna, iżda lejl li jimbuttana ninġabru l-imkien biex nifirħu. Il-koll nafuha l-istorja tal-miliet, tiftakrux qalilhom l-anġlu l-rajja qiegħed inħabbrilkom ferħ kbir. U l-anġlu ferraħ daw kollha li saru jafu b'din l-aħbar għax issa twieled is-Salvatur li hu il-Messija, il-Mulej. Il-katekista fissritilna x'jiġifieri l-kelma Messija. Il-kelma Messija tfisser Salvatur, xi ħadd li salva lil xi ħadd li jkun fil-periklu. U Ġesu u tassew il-Messija u Salvatur u neħħa dak kollu li lilna ma jħallinix nkunu ferħanin, jiġifieri id-dnub li jifridna minn Alla u minn xulxin. Allura tassew li llum għandna nifirħu għax Alla l-Missier tant iħobbna li batilna lill-ibnu waħdini Ġesu. Jien tifel żgħir, iżda nixtieq inkompli iwaslilkom dan il-messaġġ sabiħa li waslilna Ġesu biskiet tiegħu u waslilna ferħ, tama, maħfra, paċi u salvazzjoni. Min jagħti każ tal-messaġġ tiegħu ma jiddispeċċih skur, anzi jgħix ferħan u jferraħ lill-oħrajn. Bħalissa mad-dinja kollha hawn miljuni bħalna miġburin fi knejjes jew katidrali tagħhom jiċċelebraw it-twelid ta' Ġesu. Il-ferħ u l-paċi taraħħom u tossom. Anki għada nar il-miliet kulħadd iħobb, jaħfer, jinsa u jagħmel paċi. Iżda ngħid jien, il-għala dan il-jum biss nieqfu mill-ġlied, mal-ar ninsew is-sabiħ ta' dan il-lejl. Ġesu, nixtieq nitolbok għal pajjiżna Malta, int li ridt li nisemgħu din l-aħbar sabiħa mingħand l-Apostlu tagħna San Pawl. Nitolbok għall-Arċisqof tagħna hawn preżenti, saċerdoti u daw kollha li jgħinu f'dan il-Katidral. Ġesu, nixtieq nitolbok ukoll għal dawk li ilhom xi ftit ma jiġu jarawk fil-Knisja nhar ta' Ħadd, ibgħatilhom l-anġlu biex jgħidilhom li int qiegħed hawn kif għamel lir-rajja. Ġesu, ħu ħsieb ukoll il-familji kollha, il-familja li int trid turi li l-post fejn bniedem isib il-kenn. Nitolbok għal-morda, għal-refuġjati, għal-foqra u l-iżja tat-tfal li min jaf kemm qed ibatu. Grazzi Ġesu Bambin ta' dak kollu li tajtna. Barikni Ġesu Bambin. Viva Ġesu Bambin! Grazzi Benjamin tal-britka sabiħa. Kien birek ibni.
Grazzi ħafna. Grazzi. Grazzi ħafna. Għatu applaus ieħor.
One seems to hear words of good cheer from everywhere, filling the air. Oh, how they pound, rising the sound, oh, hill and dale, telling the tale. Gladly they ring, while people sing songs of good cheer. Christmas is here. Ding dong, ding dong, ding dong, ding ding dong. One seems to hear words of good cheer from everywhere, filling the air. Oh, how they pound, rising the sound, oh, hill and dale, telling the tale. Gladly they ring, while people sing songs of good cheer. Christmas is here. Ding dong, ding dong, ding dong, ding ding dong. treasures are not gold or incense. Lay them before him with
I am here, Sir Christmas, Sir Christmas, Sir Christmas. Oh, dear my Lord, Sir Christmas. Welcome, my Lord, to our endless. Come near, come near, come near, come near, come near. Noel, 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 Noel. Dear who guard both years, the tiding I you bring. A maid had born a child full young, which causeth you to sing. Noel, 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 Noel. Noel, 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 Noel. Uve bien, har toute la compagnie. Make good cheer and beer and merry and sing the song joyfully, joyfully, joyfully. Noel, Noel.
Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-paċi ma'kom. I would like to greet a group of friends from Norway. They have been on a very important mission in the Mediterranean, saving many lives and doing a very, very difficult and hard job. Thank you for all you've done. As you prepare to go home, I'm sure you're looking forward to it. And as you say in Norwegian, God jul. I hope I got that right. A very happy Christmas. A great applause for these great gentlemen and ladies who have done a great job in the Mediterranean. Welcome.
Il-Verb sar bniedem, Alleluja. Vammar fostna, Alleluja. Qari mill-ktieb tal-profeta Iżajja. Dan jgħid il-mulej. Qed toħroġ fera mit-zok ta' Ġesse, qed tinbet rimja minn eruqu. Fuqu jistrieħ l-ispirtu tal-mulej, l-ispirtu tal-erf u d-den, l-ispirtu tal-aqal u l-qawwa, l-ispirtu tal-erf u l-biża' tal-mulej u l-għaxqa tiegħu fil-biża' tal-mulej. Ma jiġġudikax skont ma jidher fl-għajnejn u ma jagħtix sentenza skont ma jisma', iżda jiġġudika l-imsejknin skont il-ġustizzja u jagħti sentenza skont is-sewwa lill-fqajrin tal-art. Isawwat il-kifra bix-xettru ta' fommu u b'nifs xoftejh joqtol lil-ħażin. Il-ħżiem ta' ġembejh tkun il-ġustizzja u l-fedeltà il-ħżiem ta' qaddu. Il-lupu jibda jgħix mal-ħaruf, il-leopard mal-gidi u jiraw flimkien il-oġol u ferħ liljun. Tfajjel żagħżugħ isuqhom. Il-baqra u l-ors jiraw flimkien u l-friħ tagħhom flimkien jistrieħu. Liljun bħal gendus jiekol it-tiben. It-tarbija tal-ħalib titlieb fil-ħofra tas-serb u t-tifel miftum idaħħal idu fil-bejta tal-lifa. Ma jagħmlux aktar deni u anqas ħsara fuq il-muntanja quddiesa kollha tiegħi, għax mimlija il-ard bl-għarfien tal-mulej, bħalma l-baħar u miksib l-ilmijiet. Imbagħad jiġri f'dak il-jum li l-erq ta' Ġesse jieqaf bħala sinjal għall popli. Lilu jfittxu l-ġnus u l-amara tiegħu tkun imsebħa. Illum, is-sinjal is-sultan tas-Smewwiet oġbu jitwielet għalina minn xebba biex lill-bniedem li kien mitluf jerġa' jsejjaħlu għas-saltna tas-sema. Ifraħ il-tajja tal-anġli għax feġġet tal-bnedmin is-salvazzjoni ta' dejjem. Glorja l-Alla fl-ola tas-Smewwiet u slim fl-ard lill-bnedmin ta' rida tajba. Ifraħ il-tajja tal-anġli għax feġġet tal-bnedmin is-salvazzjoni ta' dejjem. Qari mid-diskors tal-Papa San Iljun il-Kbir. Eżis, illum twieled is-Salvatur tagħna, ejjew nifirħu. Mhuwiex sewwa li wieħed isewwet qalbu fejn hi mwielda l-ħajja. Dik il-ħajja li qerdet il-biża' tal-mewt u mlietna blena tal-ħajja ta' dejjem. Ħadd mhu se jkun imċaħħad minn semu f'din ix-xrara ta' għena li għalih kulħadd xorta waħda u msejjaħ. Għax sidna li qeret id-dnub u l-mewt, bħalma l-ħadd minna ma sab nieqes mill-ħtija, hekk ġie biex jeħles lil kulħadd. Jitenna l-Qaddies għax wasal għal premju, jifraħ il-midneb għax hu mistieden għal maħfra, jieħu r-ruħ il-pagan għax issejjaħ għal ħajja. Għax liben ta' Alla fil-milja ta' żminijiet kif fassal Alla fil-pjan qoli tiegħu li ħadd ma jista' jiflih, sar bniedem biex jerġa' jħabbeb lill-bnedmin mal-ħallieq tagħhom. U hekk ix-xitan li bih daħlet il-mewt fid-dinja jintrebaħ bis-saħħa ta' dik l-istess natura li bija u kien ħareġ rebbieħ. Kien għalhekk li meta twieled il-mulej l-anġli għannew glorja l-Alla fl-għoli tas-Smewwiet u ħabbru slim fl-art lill-bnedmin ta' rieda tajba. Għax huma raw li l-Ġerusalemm tas-sema tibda tinbena mill-ġnus kollha tal-art.
U jekk jiferħu daqshekk l-anġli fil-kobor kollu tagħhom, kemm għandhom għax jitennew il-bnedmin fiċ-ċokon tagħhom quddiem emil bħal dan ta' tjieba ta' Alla, emil li ħadd ma jista' jfissru bil-kliem. Niżżoħajr l-Alla mela eżis tiegħi permezz ta' Ibnu fl-Ispirtu Santu għax fil-qalb l-aktar ħanina tiegħu li biha ħabbna huwa ħenna għalina. U meta konna mejta minħabba dunubietna, tana ħajja ġdida flimkien ma' Kristu biex bih inkunu ħolqien ġdid, xogħol imsawwar mill-ġdid. Ninżgħu il-bniedem il-qadim bl-emmejjel tiegħu u la darba issa ksibna sem fit-tnissil ta' Kristu, ejjew niċħdu l-emmejjel tal-ġisem. Araf, onisrani, il-kobor tiegħek. Int li seħibt ma' Alla fin-natura tiegħu, la terġax taqa' fil-post baxx ta' dari bħajja mix-xjerqa. Ftakar ta' liema ras u ġisem inti membru. Żomm f'moħħok li inti inqtajt minn taħt is-seta ta' dlamijiet u għaddejt fid-dawl u s-saltna ta' Alla. Bis-sakrament tal-Magħmudija sirt tempju tal-Ispirtu Santu. Qis l-Ispirtu hekk qaddis li jgħammar fik ma tkeċċieħx minnek bl-għemejjel ħżiena u tintalaq mill-ġdid taħt il-jasar tax-xitan. Għax il-ħlas tal-fidwa tiegħek u id-dem ta' Kristu. Illum niżel fostna mis-sema is-sliem tas-sew. Illum ismewwiet ċerdu l-għasel fuq l-art kollha. Illum feċċ id-dawl tal-fidwa l-ġdida, il-jum imħejji għalina sa mill-qedem, il-jum tal-għena ta' dejjem. Illum ismewwiet ċerdu l-għasel fuq l-art kollha. Gloria in excelsis Deo.
nitolbu u Alla li ta' kull sena tferraħna fl-istennija tal-fidwa tagħna. Int dawwal dan il-lejl qaddis bid-dija tad-dawl veru, għamel li kif fid-dinja għarafna l-misteru tad-dawl ta' ibnek. Hekk ukoll fis-sema nitaxqu bil-ferħ tiegħu. Bibnek Ġesù Kristu Sidna li Alla, u miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qarim il-ktieb tal-profeta Iżajija. Il-poplu li kien miexi fi dlam radaw l-kbir. In-nies li joqogħdu f'arti dlam dawl idda fuqhom. Int kattart il-ġens, kabbart lena. Huma ferħu quddiemek bħalma jifirħu fi żmien il-ħsad, bħalma jifirħu fi qsim il-priża. Għax il-madmat li kien itaqlu u l-ħatar ta' fuq spallieħ u l-bassun tal-argużin, int kissirtom bħal fjum Midjan. Għax kull qorq li jħabbat fit-taqtija, kull mantell marrar fid-dem, jispiċċa għal-ħruq biex jiklu n-nar. Għax tweldilna tifel, inatalna iben, is-seta tkun fuq spallieħ u jsemmuh Kunsillier tal-Aġeb, Alla Setan, missier għal dejjem, prinċep ta' slim. Kbira tkun setetu u slim bla qies fuq it-tron ta' David u s-saltna tiegħu. U jwettaqa u jsaħħaha bil-ħaq u s-sewwa minn issa u għal dejjem. Il-ħeġġa tal-mulej tal-eżerċiti tagħmel dan. Il-kelma tal-mulej. Illum tweldinna Salvatur li hu Kristu. Għannu lil-mulej għanja ġdida, għannu lil-mulej fl-art kollha, għannu lil-mulej birku ismu. Flimkien? Ħabru minn jum għal ieħor is-salvazzjoni tiegħu. Xandru fost il-ġnus is-sebħ tiegħu, fost il-popli kollha l-eġubijiet tiegħu. Flimkien? Illum twildinna Salvatur li hu Kristu. Ħajjifirħu smewiet u titenna l-art, ħajħabbat il-baħar u kull ma fih, ħajjifraħ ir-raba u kull ma fih, u jannu bil-ferħ is-siġar kollha tal-bosk. Flimkien? Twildinna Salvatur li hu Kristu. Quddiem il-mulej għax ġej biex jagħmel ħaq mill-art u jagħmel ħaq mid-dinja bil-ġustizzja u mill-popli bis-sewwa tiegħu. Flimkien? Na Salvatur li hu Kristu. Qari mill-ittra ta' San Pawl Apostlu lil Titu. Aziz, deret il-grazzja ta' Alla għas-salvazzjoni lil bnedmin kollha. I trawwimna nwarbu l-ħażen u l-ġibdiet tad-dinja biex ngħixu bir-rażna u l-ġustizzja u tjieba f'dan iż-żmien. U nistennew it-tama ħinja u d-dera tal-glorja tal-kbir Alla s-Salvatur tagħna Ġesù Kristu. U li talilu nnifsu għalina biex jifdina minn kull ħażen u jnaddafna u jagħmel minna poplu magħżul għalih, poplu mħeġġeġ għall-emil it-tajjeb. Il-kelma tal-mulej.
Qiegħed inħabbrilkom ferħ kbir. Illum twildilkom Salvatur, Kristu il-Mulej. Il-Mulej ma'kom u miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. Glorja lilek, Mulej. F'dik il-ħabta Ċesari Awgustu ħareġ digriet biex isir ċensiment fid-dinja kollha. Dan kien l-ewwel ċensiment li sar meta Quirinu kien gvernatur tas-Sirja. U kulħadd mar biex jinkiteb, kull wieħed fil-belt tiegħu. Giuseppi wkoll mar mill-Galilija, mill-belt ta' Nażaret, u tal-Alludija fil-belt ta' David jisimha Betlehem, għax hu kien mid-dar u l-familja ta' David, biex jinkiteb flimkien ma' Marija l-Ewrusa tiegħu li kienet tqila. Ġara li meta kienu hemm, Marija lqilha żmien biex teħles u wildet l-ewwel ben tagħha, fisqietu u mmedditu f'maxtura, għax ma kienx hemm post għalihom fil-lukanda. F'dawk l-inħawi kien hemm xi rajja fir-raba' qassa mal-merħla tagħhom bil-lejl. U darilhom anġlu tal-Mulej, il-glorja tal-Mulej iddiet madwarhom u qabadhom biża' kbir. Iżda l-anġlu qalilhom: tibżawx għax araw, qiegħed inħabbrilkom ferħ kbir, ferħ li se jkun għall-poplu kollu. Illum fil-belt ta' David twildilkom Salvatur li hu l-Messija, il-Mulej. U bħala sinjal ikolkom dan: issibu tarbija mfisqija u mimduda f'maxtura. F'daqqa waħda naqdu mal-anġli għad kbir taqtajja tas-sema, ifaħħru lill-Alla u jgħidu: glorja lill-Alla fil-għola tas-smewwiet u sliem fl-art lill-bnedmin li jogħġbu lilu. Il-kelma tal-Mulej. F'dawk l-inħawi kien hemm xi rajja fir-raba' qassa mal-merħla tagħhom bil-lejl. U derilhom anġlu tal-Mulej. Il-glorja tal-Mulej iddiet madwarhom u qabadhom biża' kbir. Iżda l-anġlu qalilhom: tibżgħux għax araw,
qiegħed inħabbrilkom ferħ kbir. Ferħ li se jkun għal poplu kollu. Illum fil-belt ta' David tweldilkom Salvatur. Ħadd ma jagħti tort lil dawn il-grupp ta' rajja li għassa man merħla tagħhom bil-lejl jidrilhom anġlu tal-mulej u tiddi madwarhom il-glorja tal-mulej. Ir-reazzjoni tagħhom hija reazzjoni ta' biża'. Qabadhom biża' u qabadhom biża' kbir. Fl-Iskrittura meta l-bniedem jiltaqa' mad-divin, il-biża' tkun l-ewwel reazzjoni istintiva. Tantu hekk li f'din ir-reazzjoni hemm diġà distanza bejn il-bniedem u Alla. U ħafna drabi il-preżenza tal-mulej tqanqal fina l-bnedmin din il-konsapevolezza ta' l-indenjità tagħna. Ħalli nfakkarkom x'ġara nagħmlu ftit fast forward. Pratikament 30 sena wara din il-ġrajja. Meta Ġesu jiltaqa' ma' xmum Pietru, iltaqa' miegħu skont il-Vanġelu ta' San Luqa f'burdata ħażina għax kien għamel li l-istat u ma qabad xejn. U Ġesu jgħidlu inti kalax bik. U dana jgħidlu insomma la tgħidli nobdik. U qabad ħafna ħut. U l-Vanġelu ta' San Luqa fil-kap 5 ikompli xmum Pietru kif radan dik il-qabda ħut li ma kienx qed jippretendija ta' sajjiet espert. Inġteħed f'riġlejn Ġesu u qallu tbiet minni mulej għaliex jiena raġel midneb. Għax baqgħu tassew mistaġba kemm hu u kemm daw kollha li kienu miegħu għal dik il-qabda ħut li qabdu. U hekk ukoll ġralhom Ġakbu u Ġwanju li Zebedew li kienu sħab xmun. Imbagħad Ġesu qal lil xmun tibżax. Min issa l-qudiem tkun taqbad in-nies. Ir-rajja kellhom l-istess esperjenza fit-twelid ta' Ġesu. Kellhom kuntatt mad-divin, kellhom kuntatt mal-mulej u qabadhom biża' kbir. Imma jirċievu l-istess tedina li kellu jirċievi Pietru minn Ġesu stess 30 sena wara. Tibżgħux. Hekk ukoll kien ġralu il-papa ta' Ġwanni l-Battista meta derlu l-Anġlu Gabrielu qallu li se jkollu tifel. Tibżgħax Zakkarija għax it-talba tiegħek instemet. Hekk ukoll ġrala Marija meta l-istess Anġlu Gabriel għalilha bil-proposta tal-mulej li tkun l-om ta' Ġesu. Tibżgħax Marija għax inti sibt grazzja quddiem Alla. Ara
inti se tnissel fil-ġuf u jkollok iben u semmih Ġesu. Din il-biża tal-umanità mhix xi ħaġa negattiva, tantu hekk li il-Madonna stess meta żżur l-Eżibetta tajt fl-innu tagħha li aħna nafu bħala l-Magnificat, il-ħnina tiegħu tinfirex f'kull żmien fuq dawk li jibżgħu minnu. Imma l-mulej ma jixtieqx li jitbiet minna. Ma jobdix lil Pietru lanqas lilna meta konxi li aħna midinbin. U fl-anja ta' Indrix Kembri ngħidlulu ħalli ħalina l-biki għax aħna l-midinbin. U ma jedinniex għandkom raġun, imma jedinna tibżawx. Dik il-kelma la tibżax hija d-deċiżjoni ta' Ġesu li jkun magħna, li jkun Emanuel, li jkun wieħed minna, veru wieħed minna f'kollox bħalna barra dnub. Imma aħna li aħna midinbin u li ngħidulu dbiet minna, din il-ħaġa ma jaċċettajiex. Il-volontà soda tal-mulej, ir-rieda qawwija tiegħu huwa li jkun magħna, li jħenna lina, li jiġi biex jifdina. Wara kollox, aħna wkoll bħal rajja inħossuna l-bot minn Alla. Imma Alla jipprova jimla dan l-abbiss billi jsir wieħed minna. U din hija l-festa kbira li ġabitna hawn illum. Ġralhom l-istess is-sajjieda ta' Kafarnawm meta rawh sabieh glorjuż fit-trasfigurazzjoni. La tibżgħux, jgħidilhom Ġesu. Għaliex għalkemm rawh fil-glorja tiegħu, għad iridu jarawh ukoll fuq is-salib. Le merħla ċkejkna tibżgħu xejn. Kemm huma sbieħ dawn il-kelmiet ta' Ġesu fil-kapitlu 12 ta' San Luqa. Le merħla ċkejkna tibżgħu xejn. Illum l-istedina li għamlilna l-mulej biex ma nibżgħux tisfidana biex niftħu qalbna l-xulxin, biex niftħu qalbna għalih. Wara kollox dawn huma sinonimi. Ma nistgħux niftħu qalbna l-Alla mingħajr ma niftħu qalbna l-proxmu, mingħajr ma niftħu qalbna l-xulxin. Aħna min aħna. Aħna tal-ima kulur aħna. Kemm tal-ġilda u kemm kuluri oħrajn. Il-mulej meta jħares lejna ma jwaħħal l-ebda etiketta. Ma jwaħħal l-ebda label. Aħna nwaħdu l-labels fuq xulxin. Kulħadd għandu kollezzjoni ta' labels li waħħallu l-proxmu madaru. Kultant aħjar ma tinżax il-ġlek biex ma taqrahomx. Imma l-mulej meta jħares lejna, jieħu grazzja magħna kif aħna u jipprova jistedinna biex nintrefu. Tibżgħux, għax araw qiegħed inħabbrilkom ferħ kbir, ferħ li se jkun għall poplu kollu. U bħala sinjal ikolkom dan, issibu tarbija, infisqija u mimduda f'maxtura.
Dan huwa s-sinjal. Il-maxtura hija l-ambjent tal-akkoljenza li laqa l-Ġesu. Aħna, biex nuża espressjoni tal-Papa Franġisku, lesti nofrulu maxtura lil mulej dan il-miliet. Maxtura hija il-post minn fejn jiklu l-annimali. Imma fiżajija hija s-sinjal tal-fedeltà. Jarfu il-maxtura ta' sidhom, jgħid fl-ewwel kapitlu. U qed jirreferi għall-oġol u l-ħmar u għalhekk qegħdin fil-presepju. Aħna Betli ma nafux eżattament x'kien hemm, imma la kien hemm maxtura xi ħadd jiekol kien hemm żgur. U Iżajija jsemmi l-oġol u l-ħmar li jarfu il-maxtura ta' sidhom, imma Iżrael le ma jridx. Aħna rridu nkunu ma' dawk li jarfu l-maxtura ta' sidhom, irridu nkunu fidili lejn din l-istedina biex ma nibżgħux mit-toqol tal-ħajja u minn dak kollu li nġorru fina fostna individwalment u bħala soċjetà. Il-mulej llum qed jinsisti magħna, tibżgħux. Aħna forsi nkunu ttennati ngħidulu tbiet minna, ħallina kwieti. Toqgħodx tindaħal iż-żejjed. La tibżax. La tibżax. O mulej, għatina l-grazzja biex ma nibżgħux. Għatina l-grazzja niftħu l-qalb tagħna għalik. Għax meta niftħu għalik, niftħu wkoll għal xulxin. A short word to our friends. You have had to bear up with so much Maltese this evening. I hope you understand my English. One of the beautiful words in today's gospel from the narrative of the birth of Jesus is the appearance of the Lord's glory and the angel of the Lord to the shepherds at night. They're caring for the flock and they see an extraordinary light. An angel talks to them. They're afraid. And this fear is the fear of humanity before the divine. But the invitation is a very urgent one. Do not be afraid. The Lord wants to be among us, one of us. And this is the narrative that makes Christmas so special. We don't need to be afraid. The Lord accepts us as we are and invites us to accept Him, because when we open our hearts to Him, when we are not afraid to open our hearts to Him, we open our hearts to our brothers. I would like to say thank you again for all you've done in the Mediterranean, saving so many lives, and that blue desert, which for so many is a cemetery. But for you and for people like you, at least it becomes a place of rescue. So thank you, because you have met so many versions of Jesus at sea, and you've done your duty, and we are all grateful for that. So again, I hope I say it well, got you a very happy Christmas and thank you. Credo in unum Deum. Omnipotente, factore
Filium Dei unigenitum, Deum de Deo, lumen de lumine, Deum verum de Deo verum. Vi propter nos homines, et propter nostram salutem, pro nobis, sub Pontia Pilato, passus et sepultus est. Et ascendit in caelum, sedet ad dextera Patris. Et in Spiritum Sanctum Dominum et vivificantem, qui ex Patre Filioque procedit. Et unam sanctam Catholicam et Apostolicam Ecclesiam et expecto resurrectione mortuorum. Ut Jeżis għall-ariet idawwal dan il-lejl bid-dija ta' Ġesu Kristu li twilet minn Marja Verġni. Nitolbu biex it-twelid tal-feddej tagħna iġib is-sliem u l-imħabba fid-dinja kollha. Għall-Knisja biex issir dejjem iżjed tixbaħ lil Kristu li Ommu Marija wilditu fil-faqar u fl-umiltà. Nitolbu Kolbuk mulej. għal bnedmin foqra, imwarbin u vittmi tal-vjolenza u tal-gwerra biex il-mulej iġibilhom id-don tal-paċi dejjiema. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għat-tfal tad-dinja kollha u l-aktar għal dawk li huma bla ġenituri,
bla dar u bla ikel, jew li huma maħqurin. Nitolbu Ismana nitolbuk mulej. għal paċi fid-dinja u f'pajjiżna biex Kristu jallimna nħobbu u nirrispettaw lil xulxin bħall-aħwa. Nitolbu Ismana nitolbuk mulej. għalina li nġbarna f'din l-Ewkaristija fil-miliet tal-mulej biex nilqgħu lil Kristu f'ħajjitna kif laqgħuh Marija, Ġuseppi u r-Raja. Nitolbu Ismana nitolbuk mulej. Missier qaddis dawwallinna qaddija tiegħek bid-dawl tal-verb tiegħek magħmul bniedem. U għatila li narfu u nozzu id-dinjità tawlit Alla li ġabilna fit-twelid tiegħu ibnek Ġesù Kristu Sidna li jgħixu jsaltan għal dejjem ta' dejjem.
Nitolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Hemm kull imkien inroddu lek ħajr, għax bil-misteru tal-verb magħmul bniedem rajna dawl ġdid mid-dija tiegħek. Ek li aħna u narfu lill-Alla f'sura li naraw, bih ninġibru biex inħobbu dak li issa ma narawx. Għalek mal-anġlu u mal-arkanġli, mat-troni, mad-dominazzjonijiet, maqtajja kollha tal-eżerċti tas-sema, innennu l-innu tal-glorja tiegħek u ngħidu bla eda.
Missir ħanin mitxokontana nitolbuk. Bibnek Ġesu Kristu Sidna ilqa u birek dawn l-offerti safja u għaddisa li ġibna għas-sagrifiċċju. Aħna nofru omlok l-ewwel nett tal-Knisja tiegħek għaddisa u kattolika għatija slim ħarisa għada u mexxija mad-dinja kollha. Flimkien mal-qaddej tiegħek il-Papa Franġisku, miegħi qaddej tiegħek mingħajr ma jistħoqli u mal-isfijiet kollha li ħadnu jistqarru l-fidi vera u kattolika li għaldewna l-Apostli. Ftakar mulej fil-qaddeja tiegħek. U f'dan kollha li hawn madwarna, inta ftajjeb il-fidi u r-rabta tagħhom miegħek. Għalihom aħna nofrulek u huma wkoll joffru dan is-sagrifiċċju ta' tifħir għal ġid tagħhom u ta' qrabathom biex jiksbu il-fidwa ta' ruħhom u jaqilgħu is-saħħa s-salvazzjoni li jittamaw u huma jresqu t-talb u x-xewqat tagħhom quddiemek Alla ta' dejjem ħaj u veru. Imseħbin ma' l-Knisja kollha f'ċirka waħda ta' mħabba, waqt li niċċelebraw il-lejl qaddis li fih il-Verġni mqazza Marija bla ma tifsex bubita tat lid-dinja l-fedej, inċeddu bil-qima it-tifkira tal-istess glorjuża dejjem Verġni Marija, l-istess Alla u Sidna Ġesù Kristu, tal-Arus tagħha San Ġusepp u tal-Apostli l-Martri tiegħek Pietru, Pawlu, Andrija u tal-qaddisin tiegħek kollha, għal-merti u t-talb tagħhom għejna f'kollox u ħarisna. Ilqa nitolbuk mulej din l-offerta tagħna u tal-familja kollha tiegħek. Seddaq ħajjitna fis-sliem, eħlisna mit-telfin ta' dejjem u għodna fil-merħla tal-mażulin tiegħek. Birek u Alla nitolbuk din l-offerta, għamel li tkun kollha kemm tiegħek, wettaqa qaddisa il-qaħħa biex issir għalina l-ġisem u d-dem ta' ibnek il-Aziz Sidna Ġesù Kristu. U hawn il-lejl qabel ma bata ħal ħobs fl-idejn qaddisa u mbirka tiegħu. Refajneh lejn is-sema, lejk Alla missieru li tista' kollox, radlek il-ħajr, birek, qasam, tal id-disċipli tiegħu u qal: Ħudu u kulu l-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara l-ikla ħadan il-kalċi Aziz fl-idejn qaddisa u mbirka tiegħu. Reġarat il-ħajr, birek, tal id-disċipli tiegħu u qal: Ħudu u ixorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi, tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-dem li jixxerret għalikom u għal-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Għalek mulej aħna ministri tiegħek u l-poplu qaddis tiegħek, aħna nagħmlu dan tifkira tal-passjoni mqazza tal-istess ibnek Ġesù Kristu Sidna, tal-qawmin tiegħu mill-imwiet u tat-tluħ glorjus tiegħu fis-sema, nofru lis-seb tiegħek bla tarf mill-ġid li inti stess tajtna, vittma safja qaddisa bla teba, il-ħobs qaddis tal-ħajja ta' dejjem u l-kalċi tas salvazzjoni bla tmiem. Ixħed fuqhom ħarsa ta' tjieba u slim.
ilqaħħom bħalma oġbok tilqa l-offerti tal-qaddej ġustijek Abel, is-sagrifiċċju ta' missierna Abram, u s-sagrifiċċju li offrilek il-qassis il-kbir tiegħek Melkisedek, sagrifiċċju qaddis vittma bla teba. Fiċ-ċokontana nitolbuk, Alla li tista' kollox, għamel li l-anġlu qaddis tiegħek iwassalhom quddiem l-artal tiegħek fis-sema biex aħna l-koll li nieħdu semna mill-altar u nitqarbnu bil-ġisem u d-demm imqaddes ta' ibnek nimtlew kull barka u grazzja tas-sema. Ftakar ukoll mulej fil-qaddejja tiegħek li tilqu qabilna bis-sinjal tal-fidi li ħadu fil-Mawdija u qegħdin jistrieħu fir-raqda tas-stim. Ħena lihom mulej u għatrilhom lil dawk kollha li jistrieħu fi Kristu lena id-dawl u s-slim. Linna wkoll mid-dinbin għaddejja tiegħek li nittamaw fil-kotra tal-ħnina tiegħek, għatina sem fi xirka tal-qaddisin apostli u martri tiegħek. Giovanni, Stifnu, Mattija, Barnaba u tal-qaddisin tiegħek kollha. Daħħalna fil-wirt magħhom mhux għal-ħnien merti tagħna, iżda l-ħnina u l-maħfra tiegħek bi Kristu Sidna. Bih mulejn dejjem taħlaq u tqaddes dan il-ġid kollu, timlih bil-ħajja, dbirku u tqasmu lilna. Bi Kristu ma' Kristu fi Kristu, jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien ma' l-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li bentalla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smowiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema egda fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru li minnu ħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tiebu ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesù Kristu. Mulej Ġesù Kristu li għaħt l-apostli tiegħek, inħallilkom is-sliem, natikom is-sliem tiegħi, la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għati jaslimu l-għaqda li int trid fiha, inti tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu il-paċi lil xulxin.
Danu l-ħaruf talla, danu li neħid nubiet tad-dinja, ħenin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda biss kelma waħda u ruħi tkun infejja. It-qarbin ser isir fil-kappella tas-sagrament u fil-kappella tal-kurċifis se jkun hawn żewġ saċerdoti fin-nofs u żewġ saċerdoti f'nofs il-Knisja. Daw kollha li jħossu li ma jistgħux jitqarbnu jistgħu jersqu biex jirċievu l-barka. There will be 4 priests distributing communion, and those who feel that they can come for a blessing, they can also ask for a blessing instead of receiving Holy Communion.
floribus, alleluia. Revelat foxit Dominus, alleluia, alleluia. In cordis jubilo, Christum natum adoremus, cum novo cantico. Għatina nitolbuk muli Alla tagħna li aħna ninġbarna ferħana biex niċċelebraw it-twelid tal-feddej tagħna. Ikun jistoqilna nissieħbu miegħu permezz ta' ħajja tajba bi Kristu Sidna. Alla tiba bla tarf li bl-inkarnazzjoni ta' ibnu keċċa dlamijiet tad-dinja u bit-twelid glorjus tiegħu dawwal dan il-lejl qaddis keċċi minnkom id-dlamijiet tal-ħażen u jimla qlubkom bid-dawl tal-qdusija. U li permezz ta' anġlu mela bil-ferħ lir-rajja bl-aħbar ta' twelid tas-Salvatur tagħna ifawwar lilkom ukoll bil-għena u jibatkom ix-xandru l-Evanġelju tiegħu. U li bl-inkarnazzjoni ta' ibnu għaqqat il-ħwejjeġ tal-art ma' dawk tas-sema jimlikom bis-sliem u jsaħħaħ irida tajba tagħkom u jseħibkom fil-ġid tal-Knisja tas-sema. U jberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Sant.